Bjorn Grima, missier ta' żewġ titfal, wieġeb mhux ħati li kkawża nirien li waslu għal erda totali tal-Ark ta' San Publiu fil-Florjana. Kawża tal-istess nirien kienu nqerdu wkoll 4 karozzi. Grima, ta' 33 sena resident il-Belt Valletta, ġie identifikat wara li l-pulizija rat aktar minn 50 filmat miġbuda minn kameras tas-sigurtà fiż-żona. Dan wara li kienu identifikati wkoll il-vettura u l-mobile irreġistrat f'isem Grima. L-avukat Franco De Bono li der għall-akkużat għal il-pulizija manda l-ebda prova li l-vettura u l-mobile reġistrati fuq Bjorn Grima ma kinux qed jintużaw minn xi ħadd ieħor f'dak il-ħin ta' reat. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba ta' ħelsien mill-arrest, dan minħabba li diversi xhieda għadhom iridu jissejħu l-qorti. Dan ifisser li l-investigazzjoni dwar dan il-każ għadha ma spiċċax. Iżda l-Maġistrat Audrey Demicoli laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest b'għadd ta' kondizzjonijiet fosthom li Bjorn Grima jiffirma kuljum fl-Assa tal-Belt filwaqt li ordnat depożitu ta' 7,000 euro u garanzija personali ta' 7,000 euro oħra. L-Ark ta' San Publiu fil-Florjana kien inqer tal kollox wara li nħakem minn fjammi kbar f'April li għadda, ftit jiem biss qabel il-festa ta' San Publiu.